F'diskors ta' inqas minn 30 minuta fil-Belt Valletta, Robert Abela għażel li mill-ġdid jerġa' jiżżufjetta u jitfa' dubju dwar il-validità ta' dawk li ħarġu jipprotestaw kontra l-abbozz ta' liġi li jbiddel l-inkjesti maġisterjali. Fil-waqt li ħadd ieħor inġabar hemm biex iħabbat fuq il-boron. B'xbek kompla bir-retorika u l-attakki fuq l-NGOs u laqdiet li kif għandhom dritt jagħmlu ħarġu jipprotestaw l-4-2 ta' April quddiem il-Parlament fosthom Repubblika, Aditus Foundation u PEN Malta. Għaqdiet li semmew leħinhom kontra t-tibdil li jingħata priorità fil-Parlament mill-Kabinett ta' Abela. Abbozz ta' liġi li tressaq baġla kbira b'ordni ta' Robert Abela biex jagħti impunità lil politiċi korrotti u lil kompliċi tagħhom u li dwaru tkellmu 19 il-laqda żagħżugħa fosthom il-KSU, il-KNZ u anka l-INSL. Intaqtwa din l-attività kompla wkoll bil-misinformazzjoni dwar is-sigurtà tal-Ewropa. Ħadd ieħor jinvesti fil-bombi. Marija Borċ, Net News.